In-negozji żaru medji f'pajjiżna mistennija jirċievu appoġġ sostanzjali li jammonta għal 16 miljun u 500,000 euro li ġejjin minn fondi Ewropej. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru responsabbli mill-Fondi Ewropej wara sforz kollaborattiv bejn il-Fond Ewropew tal-Investiment u l-istess Ministeru. Intqal li din l-inizjattiva taqa' taħt il-kappa ta' InvestEU, il-programm tal-Kummissjoni Ewropea mfassal biex jattira investimenti ta' mill-inqas 372 biljun euro biex jiġu indirizzati l-prijoritajiet tal-politika tal-Unjoni Ewropea sal-2027. Dan mistenni li jkollu impatt sinifikanti fuq in-negozji żaru medji Maltin billi jtejjeb l-aċċess tagħhom għal finanzjament u jtejjeb il-kundizzjonijiet ta' finanzjament. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Fondi Ewropej Silvio Xkembri qal li n-negozji huma s-sinsla tal-ekonomija Maltija u l-Gvern se jibqa' jappoġġjuhom kif dejjem għamel f'dawn l-aħħar 10 snin u anke waqt sfidi internazzjonali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li bl-għajnuna tal-Fondi Ewropej il-Gvern qed jantiċipa impatt pożittiv fuq ix-xenarju finanzjarju għal dawn in-negozji Maltin fil-waqt li fl-aħħar mill-aħħar qed iraw hemm żieda fl-innovazzjoni u l-ħolqien tax-xogħol fil-pajjiż.